Men allum ħan itkellmu fuq l-automatic drinker. Dan huwa tip ta' drinker effiċjenti ħafna. Ovvjament minn hawn imur għalmejn jew għal tank, normalment l-aħjar għal tank meħabba l-pressa, u dan jintela sempliċement minn hawnhekk. Jiġifieri l-fuq ħafna minn fejn jew hemm il-gandotta l-ilma, allura hemm ċans inqas li instead il-valve. Hemm ċans inqas li instead il-valve. Issa dan kull ma jintela huwa it-trick huwa li jintela bil-piż. Jiġifieri ħan immaġinaw ħanerfgħu ftit li kieku ħafif u ħataraw l-ilma ħireġ, ħan dawru għalli taraw in-nosis ħa joħroġ minn hawn taħt. Malli ħfif jibda ħireġ. Ħan ara. U għaw jidher ara. Il-valt jaħdem. Skużawni hekk. Alright. Jidher ftit, ħan arġa' niftħu u taraw niżel fil-ġrem gelgu. Miġġiex naħat, hekk forsi jidher aħjar. Malli jarsa il-piece li għandu. Hawnhekk is-settja tal-ċertu piece jagħlaq waħdu l-valve. Il-valve huwa by weight ħanejduha jiftaħ u jagħlaq. Dan huwa sempliċi. Effettiv ħafna u kemm twaħlu mas-saqaf. U pipe ovvjament tal-mat. Okej, grazzi.